Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bella qal li fil-Kunsill Ewropew ta' din il-ġimgħa il-prijorità tiegħu se tibqa' l-politika favur il-paċi u l-bogħod mill-instabilità. Qal li fi Brussell se jsostni li l-miri politiċi tal-Gvern jagħtu t-tama u l-ġid kollettiv. Dr. Bella wiegħed li kuntrarjament tal pajjiżi oħrajn bħar-Renju Unit li naqqas 6 biljun euro minn nefqa soċjali għal persuni b'diżabilità biex iżid l-ispiża fuq l-armi Malta qatt mhux se tagħmel dan. Dr. Bella qal li l-Gvern jinvesti l-miljuni biex jolli l-pensjonijiet iżid Children's Allowance u jżomm il-kontijiet tad-dawl stabbli. Għal il-Gvern preżenti mhux talli ma naqqasx l-ispiża fuq id-diżabilità biex jixtri l-armi imma żieda u ta' rifużjoni ta' taxxa fuq servizzi u prodotti li jixtru ġenituri ta' tfal b'diżabilità. Kien hawn li qal li Malta għandha garanzija li mhux se tkun obbligata tonfoq jew titabba b'dejn ta' ħaddieħor fuq armamenti. Dr. Bella akkuża lill Partit Nazzjonalista li mhux talli ma nbidilx talli sejjer lura għal żmien Gonzi PN u ma ħallix persuni jikkontestaw il-kariga ta' Segretarju Ġenerali propju biex jilħaq xi ħadd minn żmien Gonzi PN. Dr. Bella qal li taħt it-tmexxija ta' Dr. Gonzi id-dejn tal-pajjiż tela għal 70% tal-prodott gross domestiku waqt l-eks Prim Ministru kien ivvota bil-qalb biex jolew il-kontijiet tad-dawl qal li issa dak li sejjaħ Gonzi PN version 2 ivvota kontra budget li ta' fost oħrajn l-aqwa tnaqqis fit-taxxa fl-istorja minkejja kull ċirkostanza dinija li qed tiffaċċja Malta. Huwa qal li filwaqt li l-Gvern qed iġib ix-xogħol l-Oppożizzjoni medija f'attakki li sejjaħ estremu faħxi kontra l-Speaker u issa anke dak li sejjaħ l-ara attakk fuq il-ġudikatura. Huwa qal li l-Partit Nazzjonalista appoġġa żewġ maġistrati taħt investigazzjoni għax ma qabilx mas-sentenza tagħhom u issa li l-Partit Laburista mhux se jippermetti aktar attakki u mibeda minn min irid juża inkjesti biex jgħeddet jirrikatta, jiggwadanja u jkisser lin-nies. Wissa li l-Gvern la se jħalli pressjoni fuq il-ġudikatura u lanqas se jippermetti konġuri u gideb.